Fil-kulleġġ tal-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST hemm ma' 6700 student isegwu kors full-time u 4000 student isegwu kors part-time. L-iktar suġġetti popolari palissa huma il-suġġetti marbutin mal-business management, mal-ICT, mal-inġinerija trasport f'diversi areas differenti, kif ukoll il-servizzi fil-komunitajiet jiżdied ukoll. Biex l-amministrazzjoni tlaħħaq mad-domanda u l-ħtiġijiet tal-istudenti, fil-kulleġġ ta' Raħal ġdid se jibda jinbena ċentru ta' riżorsi. Il-prinċipal tal-MCAST, Stephen Kakija, fisser kif b'investiment ta' 8,500,000 euro, iċ-ċentru ta' riżorsi se jinbena fuq il-parkeġġ taħt l-art eżistenti u se jinkludi fih diversi faċilitajiet. Fosthom librerija ta' żewġ sulari, sezzjoni ta' apprentistat, ċentru li joffri għajnuna lill-istudenti li jsibu problemi fit-tagħlim tagħhom u spazju pubbliku għall-istudenti. Fil-bini ta' 4 sulari se jittieħdu diversi inizjattivi favur l-ambjent. Inizjattiva li ntlaqet b'mod pożittiv mill-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar li ftit jimilu approva dan l-iżvilupp. Kif spjega Jesmond Zammit, l-inġinier li qed jaħdem fuq il-proġett taċ-ċentru tar-riżorsi. Bażikament l-użu tal-materjali, mela ħadna miżuri li huma passivi, bħal huma l-insulation tal-binja stess, shading, mela allura għandna l-ħġieġ li huwa shaded speċjalment fuq ċertu naħat li x-xemx tagħmel ħafna. Kif ukoll użajna sistemi ta' building management li naqsu l-użu tal-enerġija, naqsu l-ħela tal-enerġija. Minn barra l-bini taċ-ċentru tar-riżorsi fil-kulleġġ tal-MCAST f'Raħal ġdid għaddejjin ukoll xogħlijiet infrastrutturali oħra kif spjega l-prinċipal tal-MCAST. Diġà qed naħdmu fuq il-binja ta' blok ġdid li fil-fatt beda l-iskafar tiegħu u kważi tlesta, l-iskafar mbagħad ħammorru ta' waqt imorru għall-bini. Dan huwa l-bini tal-Istitut tal-Inġinerija u Trasport biex b'dan il-mod l-istitut li għandna n-naxxar ikun jista' jiġi hawnhekk. Ix-xogħol fiċ-ċentru tar-riżorsi mistenni jibda fl-aħħar xhur tas-sena 2017.